Dan huwa gvern li se jibqa' jappoġġja l-inizjattivi sostenibbli, innovattivi u ta' kwalità tal-kumpaniji li jażlu li jinvestu f'pajjiżna. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela waqt l-inawgurazzjoni ta' uffiċini ġodda tal-kumpanija Polidano Group f'Ħalfaruġ. Il-kumpanija investiet ma' 3 miljun u 500 euro fi proġett li huwa mammar pannelli tax-xemx u karatteristiċi ekoloġiċi oħrajn. Fil-preżenza tal-familja Polidano u anke ta' għexieren ta' ħaddiema tal-kumpanija, il-Prim Ministru kien ċar ukoll meta tkellem dwar kif kull investiment għandu jikkunsidra l-protezzjoni ambjentali. Fil-fatt huwa nnota li fl-aħħar snin il-kumpanija Polidano investiet 25 miljun euro għall-immodernizzar tal-apparat mekkaniku u fl-istess ħin investiet f'makkinarji li ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. Il-kumpanija għamlet ukoll investiment sabiex tikkonsma ferm anqas enerġija anke permezz ta' investiment fil-pannelli solari. Dr. Abela saħaq ukoll li l-Gvern isaħħaħ il-qafas regolatorju biex jassigura standard sola. Meta tkellem dwar l-innovazzjoni u t-teknoloġija, l-Prim Ministru qal li dawn iż-żewġ elementi għandhom ikunu għodda kruċjali biex dak kollu li jsir jirrispetta liċ-ċittadin. Dr. Abela mer referenza għal bosta inċentivi u skemi fosthom tal-Malta Enterprise sabiex kumpaniji jagħmlu l-pass il qudiem u jaqilbu l-makkinarji tagħhom għal wieħed li jirrispetta l-ambjent. Quddiem dan kollu appella lill-investituri sabiex f'dak kollu li jagħmlu jaraw x'Malta jixtiequ iħallu lil ġenerazzjonijiet futuri.